Konfermati 111 il-każ pożittiv ġdid ta' COVID-19 f'pajjiżna bil-każi attivi issa jammontaw għal 1972. Il-total ta' każi li malterat mill-bidu ta' din il-pandemija f'Marzu tal-2020 issa tela l-34,201. Minnaħa l-oħra fortunatament fl-aħħar sigħat fi 199 persuna minn dan il-virus sabiex bekk dawk il-persuni mfejqa mill-COVID-19 issa jammontaw għal 31,410. Dan fil-waqt li sal-ħamis ingħataw aktar minn 755,000 doza tal-vaċċin biftit aktar minn 398,000 persuna issa huma kompletament imlaqma. Intan ġimarra fl-leta medja ta' dawk li riżultaw pożittivi għal virus mill-każijiet ġodda rrappurtati l-ħamis idik ta' 33 sena. L-att ta' mwiet kawża tal-pandemija f'pajjiżna baqa' 423, hekk kif fortunatament ħadd ma tilef ħajtu fl-aħħar sigħat. Bħalissa fl-isptar Mater Dei hemm 36 persuna li qed jingħataw il-kura, persuna minnhom tinsab fl-ITU. Skont it-Times of Malta, kwart ta' dawk li ddaħlu l-isptar minn nhar it-tnejn li għadda l-qudiem huma kollha persuni li mhux juru sintomi ta' COVID-19 minkejja li jinsabu pożittivi. Il-pazjenti mingħajr sintomi kienu diġà mlaqma u f'Mater Dei għal raġunijiet oħra ta' saħħa u nstabu li huma pożittivi għal virus wara t-testjar ta' rutina. Ftit anqas minn nofs il-pazjenti fl-isptar huma mlaqma fil-waqt li nofshom mhumiex.